Mat-tokki tassijaw nofsta wara nofsinar bdittim tela l-knisja ta' għajndwili fraħal ġdijt minn raba li bqalb maqsuma ridu jatu l-aħħar tislima l-bint u omżazua li t-teħditilom kmini wisq. Xantel ket kuti mietet it-tnejn fl-etata 34 sena wara li ġiet attakkata b'sikkina barra l-klab tal-futbol f'Ħażżabbar il-ħadd filgħaxija. L-eksiħeb tagħha qiegħed jaffaċċja akkużi b'rabta mal-qtil traġiku tagħha. Fl-omelija l-kappellan ta' Ħalsafi Father David Farrugia irringrazzja lil Xantel li wara mewta se jirnexxilha tqajjem fil-poplu Malti apprezzament sinċir lejn id-don tal-ħajja u disprezz lejn il-vjolenza domestika. Jeħtieġ nieħdu dejjem aktar pożizzjoni ċara li m'għandna qatt tkun it-tollerata vjolenza fl-ebda ambjent. Aħseb wara f'dak domestiku. Ħalli fl-ebda ambjent u ċirkustanza ma jkollna vitmi. Kemm nisa u tfal qed jispiċċaw ibatu ħafna drabi fis-skiet u l-biża'. Issa wkoll kemm b'mod umiljanti għandna rġiel li qed isofru imma jsibuha wisq itqal biex jitkellmu. Dan kien il-każ li qajjem bosta sentimenti fis-soċjetà Maltija, bosta jgħidu tagħhom fuq pjattaformi differenti. Iżda li l-in mill-kummenti u l-attenzjoni tas-soċjetà, l-eżes persuni ta' Xantel issa tħallew waħidhom biex fiskiet iselmula l-aħħar darba u jibqgħu jgħożdu kull memorja li għandhom tagħha. Iskiet inkiser b'ċabċipa fl-aħħar tal-qudiesa li dwiet kif it-tebut tagħha inħareġ mill-Knisja. ċabċipa li tagħti leħen li tbatija ta' mara li għaddiet minn dan kollu fiskiet sforz li mħabba li minn flok sostnieta spiċċat ħadita kmini wisq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.